Il-Qorti Kriminali ċaħdet il-118 l-eċezzjoni preliminari kollha magħmula mill-avukati difensuri ta' tliet irġiel akkużati li wettqu l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Laqwa De Giorgio, Alfredo George u Vincent Muscat. Fost l-eċezzjonijiet saru diversi argumenti fuq tneħħija ta' provi bħal telefonati, emails u kontatti oħra illi skont l-akkużati m'għandhomx ikunu ta' prova fil-ġuri. L-akkużati qalu wkoll illi xi esperti mhumiex ikkwalifikati biex jagħtu l-fema tagħhom bil-qorti tajt li tal-innuqqas irid jiġi determinat mill-provi. Fil-waqt li l-akkużati argumentaw ukoll li da konkluż minn dawn l-esperti huwa msejjes unikament fuq għajdut. Madankollu s-sentenza finali ċaħdet l-eċezzjonijiet kollha mqajma mill-avukati kif ukoll dawk tal-Avukat Ġenerali dwar l-ammissibilità tal-provi. Ġi spjegati li l-qorti ser tindirizza lill-ġurati u tispjega l-pis li għandhom jagħtu lill-evidenza meta jiddeliberaw dwar verdett. Intant, Laqwa De Giorgio l-ġimgħa stess appellaw minn din id-deċiżjoni. Il-każ ġie differit sakemm jingħata r-riżultat ta' kwalunkwe appell eventwali jew sakemm il-każ jinstema minn ġurija. L-avukati William Kuxkiri u Mark Sandder u għad-diviża deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia u Nadia Tart mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali mexxew il-prosekuzzjoni fil-waqt li l-Avukat Jason Azzopardi der bħala parti ċivili.